Kejkijiet, krema, mużika, sfin, divertiment u nazzjonalitajiet differenti jiċċelebraw festa ta' mużika. Dan fl-Isle of MTV ta' din is-sena fejn madwar 50,000 persuna attendew, mhux biss żgħażagħ iżda anke tfal u saħansitra nies avvanzati fl-età. Il-grinta fuq wiċċ l-artisti barranin malajr kienet trasferita f'dawk preżenti li żifnu kantaw mad-daqqa tal-mużika b'ġeneri differenti u bistili li laqtu l-gosti ta' kulħadd. Folla daqshekk kbira tistenna wkoll x'inċidenti li fortunatament kienu minimi għalkemm 90 persuna kellhom bżonn attenzjoni medika grazzi anke għal timijiet mediċi li minnu fih taw l-ewwel assistenza. Bosta nutaw ukoll is-sigurtà kbira li kien hemm bil-preżenza u ħidma attiva tal-forzi tal-ordni anke b'miżuri ferm iktar stretti fl-entratura tal-kunċert. Ma jistax jonqos li avveniment kbir bħal dan iħalli ammonti kbar ta' skart li iżda tnaddaf mid-direttorat ta' tindif f'temp ta' 5 sigħat minnu fih wara l-avveniment. Is-sindku tal-Furjana Davinja Sammut Ħili esprimit is-sodisfazzjon tagħha għal dan. Il-tindif ġewwa l-lokalità tagħna kien wieħed tajjeb ħafna. Il-menti ftit li xejn kellna dwar nuqqas ta' tindif u hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità nirringrazzja lill Cleansing Department immexxi minn Sur Ramon Degwara tal-għajnuna dejjem l-insibu miegħu biex ovvjament ikonna lokalità nadifa. Fil-fatt inġabru l-fuq minn 8 tunellat ta' skart. Il-maġġoranza tiegħu kienu fl-ixken tal-plastik fil-waqt li tnatfu t-toroq kollha tal-Furjana. U eżatt kif spiċċa avveniment kbir bħal dan is-sindku Furjaniża tajt li l-lokalità diġà tinsab preparata għal edizzjoni tas-sena d-dieħla. Minn għada ħanibdew naħdmu biex jekk l-Isle of MTV tas-sena d-dieħla jkun ħajjiġi organizzat ħanamlu laqat mal-Ministru konċernat sabiex intejbu u nkomplu naqsu l-impatt ħażin li għandu fuq ir-residenti tagħna. Is-suċċess tal-Isle of MTV f'Malta se jkompli jikber fil-jiem li ġejjin b'xandiriet speċjali tal-festival jintwerew f'kull rokna tad-dinja permezz tal-istazzjonijiet tal-MTV. Barra minn hekk qed tkun ikkunsidrata l-possibilità li mis-sena d-dieħla dan il-kunċert ma jsirx f'lejla waħda imma fuq numru ta' jiem konsekuttivi.